M'hemmx raġuni għaliex għandna niġġieldu jekk ma naqblux politikament, nieħduha kontra xulxin jew saħansitra nobodu lil xulxin. Nistgħu nsegwu kulur politiku differenti iżda ngħixu flimkien fil-paċi. Dan kien l-awgurju tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech fil-messaġġ annwali bħala parti mill-kampanja Miliet Flimkien. Messaġġ ta' tama fit-tmiem sena mimlija sfidi partikolari kawża tal-pandemija u qrib sena ġdida li nittamaw li terġa' tarana ngħixu ħajjitna blaqwa mod. M'hemmx raġuni għal xiex niġġieldu għax ma naqblux politikament, noħduha kontra xulxin u saħansitra nobodu lil xulxin. Nistgħu nibqgħu bil-kulur politiku differenti tagħna u ngħixu flimkien fil-paċi. Bernard Grech tkellem dwar l-importanza tad-demokrazija li għandha tgħin biex tkun garantita l-libertà għax jekk ma jkollniex demokrazija ikollna dittatura li toħnoq kull forma ta' libertà bil-biża li xi ħadd imur kontra dak li għandu l-poter fitih u jaqlib ilu. Pajjiż jimxi l-qudiem għax ikollu nies ta' femiet politiċi differenti. Mela mnalla f'pajjiżna għal ħafna u bħal ħafna pajjiżi oħrajn għandna femiet politiċi differenti. Għaliex jista' jkollna partiti politiċi differenti li jiggarantixxu id-demokrazija. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista kompla li pajjiż jimxi l-qudiem għax ikollu nies ta' femiet politiċi differenti u għalhekk li mnalla li f'pajjiżna wkoll għandna femiet politiċi differenti għax bekk jista' jkollna partiti politiċi differenti li jiggarantixxu d-demokrazija. Minnaħa l-oħra u esprima tħassib tiegħu għad-distinzjonijiet bla bżonn li jinħolqu kawża tal-kuluri politiċi differenti. B'dan il-ħsieb u awgura li ħadd ma joħodha b'offiża li xi ħadd ikun ta' kulur politiku differenti minn tiegħu. Anzi għandna naraw li ngħixu miliet li għallimna narfu id-differenzi ta' bejnietna, naċċettawhom u nirrispettawhom biex ninaqdu, nikbru flimkien u nagħmlu s-soċjetà aħjar u pajjiż isbaħ, tem jgħid il-kap tal-Partit Nazzjonalista.